Il-Ministru Byron Camilleri li taħtu taqa r-responsabbiltà tal-Faċilità Korrettiva ta' Kordin ma jidhirx li huwa mħasseb bl-imwiet fil-ħabs. Fil-fatt il-Ministru tal-Intern qal il-Net News li huwa jinsab sodisfatt bil-fatt li inkjesta maġisterjali sabet li 4 mill-imwiet li seħħew fl-aħħar xhur f'Kordin ma setgħux jiġu evitati. Jeħtieġ nagħmlu differenza bejn dawk li forsi setgħu jiġu evitati u dawk li hemm. U minn dawk li 4 ma riżultax li setgħu jiġu evitati anke permezz ta' inkjesta maġisterjali li ġiet konkluża. Fl-ewwel opportunità li kellna Net News staqsal il-Ministru Camilleri dwar dak li seħħ ftit tal-jimilu. Il-ħadd li għadda priġuniera li kienet qed titlob bil-ħniena li titħalla tagħmel programm ta' riabilitazzjoni ta' droga tilfet ħajjitha wara li provat tagħmel suwiċidju fid-disprament li kienet fih hekk kif sabet il-bibien kollha magħluqa f'wiċċha għat-talba li tirriabilita ruħha. Iżda anke din il-mewta traġika donnu ma kienx wisq ta' tħassib għal Camilleri. Nhar il-ħadd mara ta' 29 sena tilfet ħajjitha għaliex daħlet fil-Faċilità Korrettiva ta' Kordin minħabba problema ta' droga, id-droga ma qatlitix imma mietet. Sforz is-sitwazzjoni illi hemm fil-ħabs, is-sitwazzjoni illi ma ħalitix tagħmel ir-riabilitazzjoni li kellha bżonn. Min se jġorra r-responsabbiltà ta' dan? Issa ġarranti, se jġorra Alexander Dalli, min se jġorra? Grazzi tal-mistoqsija tiegħek. Kemm ili Ministru tal-Intern għal dawn is-sena u nofs mhux l-ewwel darba li għamilt li mistoqsijiet simili. U kull darba li għamilt li mistoqsijiet simili weġibtek illi jien niddeċiedi fuq il-fatti. Illi ejja kull meta jkun hemm każ u tagħmlu l-mistoqsijiet tagħkom. Illi niddeċidu fuq il-fatti. Iżda li naqas li jgħid il-Ministru kien li fi żmien li ilu jmexxi l-Faċilità Korrettiva ta' Kordin Alexander Dalli u kemm ilu responsabbli hu stess mill-ħabs kien hemm tal-anqas 12 il-mewta ta' priġunier. Il-fatti huma li persuna mietet nhar ħadd li għadda. Huwa fatt. Huwa fatt li mietu 12 persuna fl-aħħar ftit snin fil-ħabs huwa fatt. Inti qed tgħidli ġifieri li inti m'għandekx problema u ma se tagħmel xejn biex tirrandi dis-sitwazzjoni? Qed nieħu gost li qed titkellem fuq fatti, għaliex meta wieħed iħares il-fatti żgur dawk il-fatti mhumiex dawk li qed tgħid inti jew inkella rrapportajt. Għaliex wieħed meta janalizza anke l-konklużjonijiet tal-inkjesti maġisterjali wieħed jista' jara li l-maġġoranza assoluta ta' dawk l-imwiet kienu mwiet naturali. Minkejja dak li qed jgħid il-Ministru fl-aħħar snin kien hemm diversi mwiet suspettużi f'Kordin, uħud ta' priġunieri żgħar fl-età u li ma kellhomx kundizzjonijiet mediċi li setgħu waslu għall-mewt. Imwiet li dwarhom saru inkjesti u li sal-lum il-Ministru qed jibqa' jiġħad talbiet għal pubblikazzjoni tal-konklużjonijiet tagħhom. Wara kull mewta ta' priġunier u partikolarment wara l-każ tal-ħadd li għadda, bosta qdiet volontarji inkluż dawk li jaħdmu ma' persuni b'vizzju ta' droga sejħu għal tibdil immedjat fl-operat tal-ħabs. Il-Partit Nazzjonalista wkoll poġġa pressjoni fuq il-Gvern sabiex din is-sitwazzjoni titranġa illum qabel għada, filwaqt li staqsa kemm iridu jmutu aktar nies biex Robert Abela jifhem kemm gravi is-sitwazzjoni fil-ħabs.